Fader Filip Kutajjar, Franċiskan Kapuċċina dal-boħra qiegħed magħkom biex ikompli naqsam magħkom ftit ħsibijiet dwar suġġett li huwa suġġett ferm importanti, neċessarju u indispensabbli għal ħajja tagħna bħala insara, is-suġġett tal-ħidma missjonarja. Il-ħidma missjonarja tal-Knisja kif qedna diġà aħna bħala Knisja, bħala Mamdin imsejħin biex inkunu missjonari. U diġà fil-laqat passati tal-modi li għamilt magħkom tħallna biex anke nispjegaw din il-ħidma tagħna kif tista' tiżvolġi fid-diversi aspetti tagħha. Semmejna fl-aħħar laqgħa tiegħi magħkom il-missjoni aġentes dawk li jmorru propju fl-artijiet tal-missjoni, ħallu l-pajjiżhom. Imbagħad tkellimna anke mill-evanġelizzazzjoni. Meta aħna qegħdin Malta, s'issa nemmnu li l-maġġoranza tal-Maltin ħadnu l-fidi, però lil dawn irridu inkomplu nevanġelizzawhom biex jimmaturaw u jikbru fil-fidi tagħhom. Imbagħad tkellimna anke mill-evanġelizzazzjoni ġdida. Dawk li waqgħu f'ċerta apatija differenza mhumiex insara prattikanti għajlek iva jiena nisrani ma minix prattikanti. Ekku lil dawn rridu mmorru biex mill-ġdid nevanġelizzawhom biex narġgħu inqajmu fihom il-ħeġġa li darba kienet hemm u llum intilfet. Imbagħad tkellimna anke mill-proklamazzjoni li propjament huwa meta inti tmur tipproklama xi ħaġa ġdida l-ewwel darba dan għamilha Ġesu. Ġesu huwa il-persuna per eċċellenza li ipproklama is-sartna ta' Alla bħala ħaġa ġdida. Però aħna f'ismu u miegħu idu morru nipproklamaw, speċjalment dawk il-pajjiżi li qatt ma semgħu b'Ġesu. Ma dawn il-kelmiet imbagħad hemm kelmiet oħrajn biex inkompli mal-aħħar riflessjoni li qsamt magħkom. Il-kelma kerigma, kemm importanti il-predikazzjoni, ix-xandir tal-kelma. Din kienet il-ħidma l-istess ta' Kristu illi wettqitha il-Knisja fil-bidu, kienet l-ewwel ħidma tal-Knisja. Hekk interessanti li mal-predikazzjoni ħafna drabi kien ikun hemm ukoll is-sinjali. Għalkemm din kienet il-karatteristika, il-kerigma tal-Knisja tal-bidu, il-bidu tal-ħidma tal-Knisja, però ma jfissirx li waqfet. Irridu nkomplu inwettqu il-predikazzjoni, ix-xandir tal-kelma u anke għaliex li anke llum il-mulej mal-kelma jwetta is-sinjali, il-mirakli li xu stess għalinna u nibqa' magħkom sal-aħħar tad-dinja. Aktar tard twildet mill-predikazzjoni li tajb li nagħtuha importanza il-katekezi. Ix-xandir tal-kelma ta' Alla imwassal b'mod organizzat biex ngħid hekk, b'sistema pedagoġiku u adattat għall-età u għall-istat tal-persuna destinatarja. Għandek katekezi ta' tfal, għandek katekezi għat-tfal qegħdin jippreparaw għall-praċett, għandek katekezi għat-tfal li għamlu l-praċett qed jippreparaw għall-griżma. Għandek katekezi tal-adulti, kemm nisimgħu għallum il-katekezi tal-adulti li forsi aħna niqsin minna. Ħafna għadhom b'dik ix-xejra, b'dik il-mentalità li x'għamlu l-griżma issa saru professuri. U tarahom ta' jmorru jitkellmu fuq television u jgħidu l-Papa x'għandu jagħmel u l-Arċisqof kif għandu jitkellem. Għax huma xi teoloġi, dan kollu waslu sal-griżma tal-isqof u forsi jagħmlu ġesì tal-reliġin ma nafx. Imma tiġa jippretendu li huma professuri u rridu jiddettaw l-Knisja x'għandha tagħmel. Meta nafu li l-informazzjoni ma tiqafx mal-griżma tal-isqof. Irridu nkomplu ninteressaw ruħna kif jiena nkun nista' nkun missjonarju li nkun xut dawl tad-dinja jekk jiena nieqaf nimtela bl-ispirtu ta' Kristu permezz tal-formazzjoni u t-tagħlim. Bħal-medna diġà ħadd ma jagħti minn dak li m'għandux. Hekk dak li aħna b'mod komuni jinsejħulu it-tagħlim nisrani. Ġeneralment il-katekesi bil-għalli tkun sieħa wara jkun hemm dejjem iċ-ċelebrazzjoni tas-sagrament. Importanti, din kienet xi ħaġa li kienet teżisti fil-bidu tal-Knisja. L-ewwel il-katekesi, dak li nsejħulu il-katekumenat, il-katekesi biex imbagħad titgħammed. Il-katekesi biex tirċievi is-sagramenti speċjalment tal-bidu li huma il-mamudija, l-Ewkaristija u l-Griżma. Dejjem li jridu jiġu antiċipati minn katekezi li tippreparak għas-sagrament. Li s-sagrament ikompli jaqdik iktar ħaġa waħda
mal-komunità tal-Knisja. Il-mulej jagħtikom is-snin.